Resqin lejn l-aħħar fażijiet tagħhom il-preparamenti għall-attività tal-mixela. Attività li sservi wkoll bħala appuntament ikoniku li jispira eluf ta' Maltin biex jitlu fis-solenità tal-ġimgħa l-kbira. Ħames ix-xejka jingħata bidu għal din l-attività li se tara li l-Pjazza San Nikola fis-Siġġiewi tinbidel f'xena mill-isbaħ fis-7 ta' filgħaxija sa tard bil-lejl. Pjazza San Nikola se tinxtel birja spettakolari b'1500 fjakkola maħdumin bil-idej li se jiffurmaw diżin artistiku. Is-salib tradizzjonali se jinxtel ukoll filwaqt li ser issir fjakkolata mat-tella kollha tas-salib tal-Olja. Apart il-mixela se jkun hemm varjetà ta' arti sagra tradizzjonali fil-Kappella San Ġwan il-Battista li se jeżebixxu l-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Tikkumplementa din il-mixela se jkun hemm ukoll wirja mtella mill-laqda tan-nar fil-Kappella Medjevali ta' Ħalxluq. Din it-tradizzjoni bdiet fis-Siġġiewi fl-1994 u issa saret jum sinonimu mas-Siġġiewi kif ukoll mal-kalendarju tal-attivitajiet tal-ġimgħa mqazza li jsiru madwar Malta u Għawdex li għalih jattendu eluf ta' persuni. Din l-attività hija organizzata mill-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi kif ukoll mill-każin tal-Banda San Nikola li jieħdu ħsieb il-mixela ta' Salib tal-Olja u l-Grupp Armar Siġġiewi li jieħdu ħsieb il-mixela ta' Pjazza San Nikola.